F'intervista pubblikata fil-Gazzetta It-Torċa fl-aħħar ħarġa tagħha, il-kandidat tal-kariga tal-President tal-Partit Laburista, Dr. Alex Xiberras, saħaq fuq l-importanza li l-partit jibqa' relevanti ma' żminijiet tal-lum, filwaqt li kulħadd għandu jkollu leħen jisemma l-opinjonijiet tiegħu. Xiberras sostna li l-Partit Laburista għandu jżomm ir-relevanza tiegħu ma' żminijiet u dan jisseħ permezz ta' diskussjoni kontinwa biex jkompli jkun il-partit tal-idea ġodda u innovattivi u l-partit ideali tal-Maltin u l-Awċin. U kompla jgħid li din id-diskussjoni li trid issir għandha tkun il-bażi biex nifhmu d-direzzjoni ta' fejn il-partit għandu jimxi għaż-żmien li ġej. Imbagħad, wara li jsiru dawn id-diskussjonijiet, il-partit għandu jibni l-pjan u l-viżjonijiet għal pajjiżna. Sa dan it-tant, fin-numru tal-laqat li Xiberras qed jkollu mad-delegati tal-partit, il-messaġġ li qed joħroġ hu l-bżonn għal dibattitu intern biex il-partit jistabbilixxi ruħu bħala wieħed tan-nies li lest jisma' lill-poplu. Brabta ma' dan, Xiberras stenna li kulħadd għandu jinstema' u kulħadd għandu jkollu leħen filwaqt li kompla jgħid li l-messaġġ tiegħu hu li l-partit irid tkun miftuħa dialogu u li lest jilqa' fih danu opinjonijiet aktar diverġenti mingħajr ma jinsa l-prinċipji tiegħu ta' valuri soċjo-demokratiċi u progressivi. Hemm bżonn li jerġa' jkollna iva diskussjoni estensiva fih danna biex nifhmu fejn irridu mmorru għaż-żmien li ġejjin u nibnu pjan u viżjoni flimkien. Jekk kwalunkwa partit, kwalunkwa entità politika illi ma tqanqalx diskussjoni ta' idejat, ta' ħsibijiet interni fih dana, tispiċċa tmut mewta naturali. U konkluda li jekk jingħata l-fiduċja mid-delegati, se jara li l-Partit Laburista jibqa' wieħed ħaj u ta' dialogu u inklużjoni bi prinċipji li jiġu aġġornati għall-esiġenzi u żminijiet tal-lum filwaqt li jagħti spazju lil kulħadd biex jisemma leħnu.